għandek ċertu temi fi show tiegħek bej in-nudità, so dik nistgħu ngħidu għax ħarġet ħafna fil-pubbliku, u bej din ir-relazzjoni li kollok malla tul il-traġit tal-istorja. Kellek pushback pubbliku? Biex kien hemm min iddejja li biex ta' kien hemm komment wieħed illum il-ġurnata mbirku u nirringrazzjah minnaw għaliex it-ticket sales splodew ħabba dal-Madonna komment. Għax kien hemm persuna fuq Reddit għal li ħassu harassed għal he was enjoying the show sakemm fl-aħħar the guy pulls out his dick għal ħassa unnecessary u ma kellux għalfej jara il-parti tiegħi. Fair enough, pero da kellu trigger warnings u edha miktuba fuq il-programm li fi nudità u xnafin. U to be fair, il-build-up kif inni issa jien nara pjuttost ovvja li ħassir fil-show. Ma nafx li kieku ma konx naf li ħajkun hemm nudità, ma nafx konx naħseb. Kon ngħid forsi eżatt issa ħajt fuq dawl taf kif. Meta kienu jiġu l-udjenzi meta kienu għadhom ma kienu jafu, kienu sal-aħħar jibqgħu dak xu li ħajamilha jew hekk Għalfej għażilt li tagħmilha. Mhux jien għażilt li nagħmilha, ġifier fl-iskript mhux għadha miktuba li nagħmilha. Id-direttur qal li ġej. Għal ma tħoss li f'dal punt għandek għalli għamel trid, għalli jekk ma tridx tagħmilha tagħmilix, għalli ma taħsibx li għandek tagħmilha. U jiena kont naf li ħajsaqsija li għax nafu lilu. Diskutejnija, jiena nħossi li kważi l-maġġorità relevanti l-play, jekk ma nagħmilix. Ma nafx naqbilx jew le ovvjament hemm il-perspettiva tiegħek, imma f'dak il-punt meta hu għalek tinsa hu. Kont nistennija ġejja. Kont qed tistennija ġejja u r-reazzjoni tiegħek x'kienet? Qedlu tajt. Qedlu taħseb? Li qedlu għalfejn neċessarja. Għalli if you're speaking about like body shaming and insecurities and u li kull insecurity fil-verità hija irrelevanti. You know? Għalli mbagħad ma tagħmilx inti li il-play kollha tinkweta x'għandek żobbok żgħir. U mbagħad allura hemmhekk the circle, għalli xorta tkun play tajba, għalli ma mek it's a full circle mbagħad. Kellek ansjetà dwar? Niftakar ġifri l-ewwel mhux ansjetà. Minix l-ewwel wieħed li rreċtajt Arwin. Imma kienet se tkun l-ewwel darba li Jamie darba to be fair. Darba kont f'dal-Madonna film. Barran insomma. Featured extra or whatever. U f'dal-Madonna film għallu nisma' hemm biċċa. Da konna Bahrin. U għalluna hemm biċċa, hemm bżonn tkunu arwenin tagħmluha. U jienet fil-barrani għalna fuck it on nagħmilha. Kienu għalluna ma nqaxrux jiġifieri jekk hemm xi ħadd ħajindaga sew. Ħajsib ta' xi 18-19 bidduda daqshekk. U sufa għandna madwar il-bajt. Ħajsu għax imkien hemm. U kont għamilta, fis-sens kont għamilta, u kienet vera skomda, ġda kienet għamilnija f'nofs ta' baħar. Kienu neħħew l-nis għamil-kru u xaban iż-żejda ma kollhom bżonn ikunu hemm, insomma. U da kienet qed ninħasslu l-baħrin. So għal nixarbu xixin, sa ta' kien porno tajjeb, qed naħslu xixin bil-fucking deck tal-vapur. Mbagħad il-vapuri għaddejjin minn faċċata. Il-vapuri li ovvjament ma kelli ma jodajes, ma daqt jaraw għandna erba' rġiel, 5 irġiel arwenin, insomma. Ma kellu sfumaturi omosessuali dan il- Le, ma naħsibx, le. Leġis kienu baħħara li qed jieħdu gost. Ma naħsibx, iva. Sormon barra. Asrajtu, asflaħt naraħ, biex ngħidik il-pura verità u d-xara. Ma flax taraħax, ma xtaqx tara li l-ek nifsek sormok barra. Għax ħassajt għalli kienet ma kellix għalfejn għamela. It was not worth me acting nude. So did you regret it after? Il-maġġorat I don't regret it għax imbagħad sibta faċli biex nagħmel din. Ok. Però dak iż-żmien ma rajtx xi valur. Għed fil-verità da Malta minn il-Madonna ħajaraħ dal-film. X'ismu l-film? Minn Zebba.
Provajt naqabdost. Immiwa, meta ġejt biex namel din, umbat, kelli din l-esperienza. U di ħassejt li kienet kod konvint, għadni konvint, illi qed nagħmilha għal raġuni. Hemm intenzjoni wara l-fejn qed nagħmilha. X'inhi l-intenzjoni? Li tikkonferma wieħed mill-messaġġi tal-show. Li huwa l-insigurtajiet. Ta' fil-verità, huma affarijiet ma tistax tibdel. Mela, tlaqna?